Prim-ministru Lorenz Gonzalez spiekat na reġima waqt id-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejjeħ politiċi kienet titratta l-kontijiet tad-dawl lill-mam. Din familja użat waħda mill-iskemi tal-gvern u installat pannella fotovoltaika fuq is-saqaf tagħha. Il-kont qed juri minħabba li dina mhux biss naqsilha l-kont, imma qiegħda tipproduċi biżejjed elettriku li il-kont tagħha ġie żiro. Ir-realtà għal kollox differenti minn kif iddikjara l-Prim Ministru. Fil-fatt skont tarif uffiċjali mmorti fil-Parlament fl-aħħar xhur, jirriżulta illi fuq medda ta' inqas minn sena u nofs kienu iktar minn 1,000 l-kontijiet tad-dawl l-ilma illi kienu maqtuwa wara li baqgħu ma tħallsux. Ftit iktar minn 800 minn dawn il-kontijiet maqtuwa kienu kontijiet domestiċi. 300 konti ieħor kienu kontijiet kummerċjali. Il-valur tal-kontijiet maqtuwa bejn Settembru ta' sena l-oħra u April ta' din is-sena biss ilaħħa 3 miljun euro. Bħala l-ewwel pass konsumaturi illi ma jħallsux il-kontijiet jirċievu notifika mingħand l-arms valida għal 10 ijiem. Jekk jibqa' ma jsirx pagament wara din in-notifika, tindibat notifika oħra finali valida għal 7 ijiem. F'każ li xorta waħda minkejja din it-tieni notifika ma jsir rebda pagament, l-arms tirrakkomanda li l-kontijiet involuti jinqataw.